Matul is-sena li għaddiet kienu 7500 l-pazjenti li spiċċaw jistennew fil-kurituri fl-isptar Mater Dei qabel ma nstabitilhom sodda fis-swali tal-istess isptar. Il-Ministru Joe Cassari sostni li biex skont huwa ssir ġustizzja irid jingħati li minn dawn l-eluf kien hemm min dam jistenna biss nofsija sakemm ingħata sodda. Madankollu aktar nies li kellhom qraba tagħhom milli daħlu fl-emerġenza tal-Isptar Mater Dei qed jgħaddu minn esperjenzi għal kollox differenti. Kif jirriżulta minn dawn iż-żewġ telefonati li daħlu għand One News fl-aħħar sigħat. Daħal l-istarja l-ħadd fl-għaxija, il-bira mort narak, il-lejla kellha fil-sara da. Fuq biċċa striċer ma jistax idur saqqu ta' pursier, fej kienu għerja kien. Kollha fuq l-istriċers kienu n-nies fil-nofs u fil-ġnub. Jien għandi tsiju l-isptar, ilu 24 sija fuq biċċa striċer, diżastru. Qed nitkellem b'qalb maqsuma, it-tsiju għandu l-ħadd min jieħu ħsiebu, rridu nieħdu ħsiebu aħna. Il-Ministru qed jgħid li m'hemmx problemi ta' sodot, għax kulħadd għandu sodda, nixtieq il-Ministru jmur jara bajneħ u jmiss bideħ il-problemi li hemm ġewwa l-isptar. Fl-aħħar sigħat il-Ministru Joe Cassar qal li parti mill-problemi li jeżistu fl-Isptar Mater Dei jaħti għalihom l-ftehim imsejjaħ storiku li kien iffirmat mat-tobba u mal-infermiera lejlit l-aħħar elezzjoni ġenerali mill-Gvern għaliex saħaq illi dan il-ftehim fih klawżoli illi sejħilhom tad-daħq.